L-eks sieħeb ta' Jana Mintoff Blunt kien ikkundannat 6 snin ħabs wara l-instabħati li weġġa lill-Mintoff u lill-bina b'daqqiet ta' sikkina kif ukoll li tannar lid-dar tagħha f'Ħaltarxien. Il-każ imur lura l-24 ottubru 2016 meta nqal argument bejn is-sieħeb tagħha George Popa Rumen ta' 40 sena u Jana Mintoff Blunt li magħha kien f'relazzjoni. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud semmet kif Mintoff ridet ittemm ir-relazzjoni u pakkjat il-bagalji tas-sieħeb tagħha kien hawn li joħeb għalija għall-bina b'sikkina. Wara, l-eks sieħeb ta' Mintoff Blunt Popa kien tela fuq il-bejt fejn iprofa jqabbad id-dar u kellha tissejjaħ il-protezzjoni ċivili. U kien ukoll weġġa' lilu nnifsu spiċċa fil-periklu tal-mewt. L-esperti mediċi taw xhieda dwar il-feriti ta' 3 persuni fejn intqal li Popa kellu 4 daqqiet ta' sikina f'żaqqu u kien tilef ħafna dem. Mintoff Blunt kellha daqqiet f'sidera u oħrajn f'diraja li iżda ma kinux gravi. Bina wkoll kellu daqqa ta' sikina li kienet deskritta bħala ġerħa ħafifa. Popa nstabħati li weġġa lil Mintoff Blunt u bina ħafif kif ukoll li prova jweġġhom b'mod gravi iżda mhux joqtolhom u nstabħati wkoll li tannar lir-residenza. Madankollu ma nstabx ħati li s-sekwestra għeddet u ta' fastidju lil Mintoff Blunt u li ġar arma regolari jew li ġar sikina l-barra mid-dar. Il-qorti rimarkat li qatt ma jista' jkun ġustifikata ġir bħal dak ta' Popa fejn persuna ma taċċettax id-deċiżjoni tas-sieħeb jew is-sieħba tagħha li tkun trid ittemm ir-relazzjoni u għalhekk qalet li trid tibgħat messaġġ li din it-tip ta' vjolenza mhix aċċettata. Il-qorti konkludiet ukoll li Popa huwa ta' periklu mhux biss għal Mintoff Blunt u t-tifel tagħha, iżda wkoll għas-soċjetà in ġenerali. Minbarra 6 snin ħabs huwa kien ordnat ukoll li jħallas 12,661 euro fi spejjeż tal-esperti. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Spiridione Zambit.